Ellenza, President ta' Malta, Dr. Mirjam Spiteri de Bono, Sinjuri distinti, Sinjuri. Huwa ta' pjaċir għalija il-lejla li nippreżenta din as-serata mużiko-letterarja bħala parti konklusiva għal din is-sena 2026 tal-Festival Agape organizzat mill-Fondazzjoni Paulus bil-kollaborazzjoni tal-Uffiċċju tal-President ta' Malta. Din is-serata taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta sa tkun bil-partiċipazzjoni tal-Professur Dr. Martin Zammit, is-soprano Claire Caruana u l-arpista Caroline Calleja. Biex jieraq li niftħu din is-serata mużiko-letterarja bid-diskors ta' merħba. Diskors ta' merħba mill-eċċellenza tagħha Dr. Mirjam Spiteri de Bono, President ta' Malta. Huwa ta' pjaċir għalija li nilqakom hawn illum f'din l-okkażjoni kulturali u artistika li mhux biss tiċċelebra l-mużika u l-letteratura, iżda tixhed ukoll il-qawwa tal-ispirtu komunitarju u l-imħabba profonda lejn il-wirt storiku u spiritwali tagħna bħala poplu. Il-Fondazzjoni Paulus bħala għaqda tagħti eżempju ċar ta' kif l-impenn ċiviku flimkien anke mal-volontarjat jistgħu jkunu forza pożittiva li tħalli impatt profond fuq il-ħajja kulturali u soċjali ta' pajjiżna. Ninnota kif din il-fondazzjoni twaffqet sabiex tiffoka fuq il-promozzjoni tal-wirt tal-mużika sakra Maltija u l-kultura marbuta mal-kult Pawlin f'pajjiżna. San Pawl, figura ċentrali fil-ġrajja tagħna, jibqa' simbolu ta' fidi u perseveranza, valuri li baqgħu jispiraw lill-poplu tagħna sal-lum. L-organizzazzjoni tal-Agape Festival, attività ċentrali għal formazzjoni Paulus, huwa xieda tal-ħidma bla qiegħda ta' dawk kollha li jagħtu l-ħin, it-talent u l-enerġija tagħhom b'sens ta' servizz. Dan il-festival li għandu l-bażi tiegħu fir-Rabat ta' Malta, iżda li jilħaq udjenza nazzjonali, huwa marbut mal-festa tan-nawfragu ta' San Pawl, avveniment li mhux biss għandu sinifikat reliġjuż, iżda huwa pilastru tal-identità storika u kulturali u spiritwali tagħna. Il-programm varjat tal-festival li jinkludi numru ta' attivitajiet u li jilħaq il-qofol tiegħu bil-kunċert annwali juri b'mod ċar kif il-kultura tista' tkun mezz ta' riflessjoni u ta' għaqda. Il-preżentazzjoni ta' mużika sakra u ta' xogħlijiet ta' kompożituri Maltin kemm ta' żmien passat kif ukoll dawk kontemporanji hija qatt ta' rispett lejn il-passat tagħna u fl-istess ħin rikonoxximent tal-pedamenti li jiffurmawna. Il-mużika u l-letteratura jgħinuna nifhmu aħjar minn aħna, minn fejn ġejna, lejn fejn irridu mmorru. F'soċjetà li qed tinbidel pass maġġel huwa essenzjali li nkomplu nħarsu, inrawmu u ngħaddu lil ta' warajna il-wirt kulturali, artistiku u mużikali u letterarju tagħna, mhux bħala tifkira statika, iżda bħala realtà ħajja u dinamika li tirrifletti il-perkors tal-ġens tagħna. Il-komunitajiet tagħna jibqgħu f'saħħithom meta jkun hemm nies lesti li jaħdmu flimkien għal ġid komuni u f'dan il-kuntest il-wol tal-volontiera ma jistax jiġi sottovalutat. Il-volontarjat fil-qasam kulturali mhux biss jgħin biex jinżammu ħajjin it-tradizzjonijiet, iżda joħloq ukoll spazju ta' bdil ta' idejat, ta' dialogu, ta' solidarjetà u jiftaħ ukoll toroq biex ikun hemm għarfien u apprezzament ta' xulxin fost il-poplu. Wieħed għandu jinnota illi permezz ta' dawn l-inizjattivi nkunu qegħdin nibnu soċjetà aktar inklusiva, sensittiva u konxja tal-valuri li għandha tħaddan. Nixtieq għalhekk nesprimi l-apprezzament tiegħi lill-Formazzjoni Paulus, lill-volontiera kollha, lill-artisti u lill-professjonisti involuti kif ukoll
lil dawk l-istituzzjonijiet li jappoġġjaw inizjattivi bħal dawn. Nittama li avveniment bħal dan ikompli jispira lil ġenerazzjonijiet żgħażagħ biex japprezzaw il-mużika u l-kultura tagħna u biex jaraw fihom mhux biss espressjoni kreattiva, iżda wkoll sejħa għar-responsabilità ċivika. B'dawn il-ħsibijiet nawgura lill-Fondazzjoni Paulus kull suċċess għall-preżent u għall-futur u nħeġġiġkom biex tkomplu tappoġġjaw u tieħdu sem attiv fil-ħarsien tal-wirt prezzjuż ta' pajjiżna. Nirringrazzjakom minn qalbi ta' dak kollu li tagħmlu. Right? Grazzi ħafna Eċċellenza ta' dak id-diskors sabiħ. Naddu sa mod dirett għal programm f'din is-serata mużiko letterarja. L-arpista Caroline Calleja, waħda mill-aħjar mużiċisti Maltin. Studjat il-pjanu u l-arpa Malta qabel ma komplit l-istudji tagħha fil-Konservatorju Nazzjonali Reġjon di Leon fi Franza. Caroline daqqet bosta kunċerti f'Malta, fl-Ewropa, kif ukoll fl-Istati Uniti tal-Amerika. Kienet ukoll arpista prinċipali tal-Orkestra Nazzjonali ta' Malta u fil-preżent tgħallem l-arpa fl-Iskola tal-Mużika. Illejla l-arpista Caroline Calleja se tissegwixxi żewġ xogħlijiet ta' kompożituri Franċiżi, Claude Debussy u Marcel Tourneur. L-ewwel waħda, il-magħrufa Clair de Lune ta' Debussy. Mużika li verament toħloq karattru seren għad-dawl tal-qamar. Xogħol mużikali adattat ħafna għall-arpa minkejja li oriġinalment kien miktub għall-pjanu. It-tieni xogħol, studju konċertante għall-filgħodu, studju mużikali miktub mill-arpist u anke wkoll kompożitur Marcel Tourneur. Xogħol mużikali b'karattru allegrus, b'karattru brillanti u hawn naturalment l-arpista toħroġ l-abilità fit-teknika tad-daq tagħha fuq l-arba. Sinjuri, b'applaws lill-arpista Caroline Calleja.
Sinjuri, issa jmiss id-diskors mir-riċerkatur papass il-professur Dr. Martin Zammit. U anke wkoll tinqara wara il-kantilena ta' Pietro Casciaro. Il-professur Zammit studja u anke wkoll speċjalizza fl-arbi u anke wkoll fl-istudji semitiċi. Ħadem għal bosta snin bħala interpretu kif ukoll lettur aktar tard professur fl-Università ta' Malta. Ngħidu wkoll li professur Zammit ippubblika wkoll ir-riċerka akkademika tiegħu fatta ġurnali u kotba lokali u anke wkoll internazzjonali. F'Ġunju tas-sena 2017 huwa ġie ordnat assis papass tar-Rid Biżantin u jservi fil-Knisja Griega Kattolika tal-Madonna ta' Damasku fil-Belt Valletta. Sinjuri, il-papass, il-professur Dr. Martin Zammit. Eccellenza, Sinjuri mistednin, wa pjaċir kbira lija li ngħid xi ħaġa fuq min issendu minn wetkom. Ma tawni 20 minuta. U se nkun dixxiplinat ħafna. Fuq xi ħaġa żgħira fuq il-kantilena. Il-kantilena hija żgħiża ħafna għalina. Bdejna din is-serata kif jixraq bl-innu Malti. Jien għalija fost il-poeżiji kollha li nkitbu bil-Malti għalija l-innu Malti jixin id-diskussjoni. Dawk is-sitt versi inkredibbli kif Dunkar Mirnexxielu jiġbor sentiment nazzjonali b'Malti safi, b'Malti iswi l-maġieri sabiħ. U llum se nitkellmu fil-qosor fuq il-kantilena. Il-kantilena importantissima il għaliex sa issa hija l-ewwel xhieda tal-sin Malti li għandna. U ġejja mill-antik minn madwar 500 sena bejn u ieħor 1450 bejn l-1450 1480 qabel ma waslu l-kavallieri. U dina biex niġi mill-ewwel ħalla ma ndewwimkomx ovvjament ċert li ħafna minnkom jafu fuqha jafu dwarha, forsi hemm min inqas jaf fuqha, però r-repetizzjoni xi kultant tajba li nfakru l-eruq sbieħ tagħna. Kienet misjuba minn Patri Mikil Fsadni. Patri Mikil Fsadni fl-1966 kienet jaħdem fl-istess post, waqt li kien hemm il-professur Godfrey Wettinger kienu fl-istess arkivi notarili, dak iż-żmien kienu sada stretta l-belt, u hemm storja sħiħa insomma minn saba l-ewwel u minn saba t-tieni, jiena perswas li saba Patri Mikil Fsadni hemm raġunijiet għaliex, però ta' bniedem ġenerus li kien kif saba ma żammiex għalih. Għannaħab taħna kif insibu xi ħaġa, naħbu nżomma le, imma fuq Godfrey Wettinger li kienu qed jistudjaw fl-istess post dak iż-żmien, għallu u ftehmu li jżommu għal sentejn sigrita bejniethom sakemm jaraw dan il-manuskritt eżattament x'inhu għaliex mhuwiex manuskritt faċli, miktub bil-kitba antika, paleografija kif kienu jinkitbu dak iż-żmien, mhux eżattament l-alfabet tal-lum, ovvjament, viċin ħafna ma qed tkun imħarreġ fih biex tkun tista' taqra daw il-manuskritti antiki, però mbagħad kienu pubblikawha f'sentej wara fl-1968 fil-ktieb tagħhom it-tnejn Peter Casciaro's Cantilena, a poem in medieval Maltese. Għanna biex nkunu kburin, il-sena l-oħra, 2025, din il-poezija, il-kantilena, daħlet f'dak li jissejjaħ il-memorja tad-dinja. Dan huwa reġistru tal-UNESCO. Il-memorja saret parti mill-memorja tad-dinja, jekk jissejjaħ da reġistru il-memorja tad-dinja fis-sena l-oħra. Il-reġistru fejn instabet din il-poezija kienet ta' ċertu Brandan Casciaro. Brandan Casciaro huwa qarib ta' Pietru. Il-nannu ta' Brandan kien prim kuġin ta' Pietru Casciaro. Brandan li tiegħu huwa il-reġistru u li kiteb din il-kiteb jiġifieri minn dak li ftakar kiteb il-versi
miet eżattament fis-sena tal-assedju l-kbir, 1565. Mela, u miet 1565 il-qarib antenat tiegħu Pietru Kaxaru li huwa l-awtur bejwet uħor miet biex neħdu data ma nafux eżatt, imma l-1480 xi ħaġa hekk. Mela, għandna qabel il-versi bil-Malti antik hemm anke prologu daħla bil-Latin, mhux se ngħidha kollha, però Brandan jikteb kemm xejn inferraħ mit-tifkira tal-Anja u bil-Latin kitibha Kantilena. Minn hemm ġibna l-isem ta' Kantilena fid-daħla Brandan jirreferi għaliha bħala Anja Kantilena. Tal-antenat tiegħi Pietru Kaxaru, filosofu, poeta u oratur li bl-insin Malti hawn taħt inġib. Mbagħad itina il-poeżija. Il-poeżija miktuba kif għadt diġà bitri Latini, bl-alfabet Latinu, din hija xi ħaġa importanti għaliex il-kultura tagħna tinsab fil-kitba tagħna. Kieku aħna l-Malti li ħafna minnu ġifieri il-qafas tal-Malti, l-iskeletru tal-Malti ġej mill-Arbi. Mbagħad daħlu kliem, daħlet il-ġilda biex ngħidu hekk ftit Taljan, ftit Ingliż, imma l-qafas ta' ġewwa kieku l-Malti noħdu l-X-ray huwa kollu Arbi. Il-morfoloġija tiegħu ngħidu l-morfoloġija tal-verbi, tan-nomi, eċċetera. Kieku kellna nikdbu l-Malti bl-alfabet Arbi, inkunu qed nibagħtu messaġġ. Kien hemm tentattivi fil-1838, kien hemm pastor Anglikan, metodist propjament, Ġermaniż, Christoph Schlins, u dan issuġġerixxa lil Malti jibda jinkiteb bl-Arbi, għaliex qal il-Malti huwa Arbi għax m'għandux jinkiteb bl-Arbi. U hemm anke għandna test ta' madwar 800 kelma ta' taħdita bejn żewġ businessmen Maltin jitkellmu bejniethom u din it-taħdita kitibha bl-alfabet Arbi. Il-Malti ma tantx jinkiteb tajjeb kieku bl-alfabet Arbi għax aħna fil-Malti għandna 6 vokali mentri l-Arbi kull mandu 3 vokali. Allura, però diġà jiġifieri nistgħu ngħidu l-ewwel xhieda tal-letteratura Maltija, l-ewwel poeżija miktuba bl-ittri Latini u hemmhekk għandek isu statement, dikjarazzjoni tal-kultura tagħna biex ngħidu hekk għalkemm l-ilsien huwa Arbi semitiku, però l-kultura hija Ewropea, nisranija, eċċetera. Il-problema kbira li fiha din il-poeżija qasira 20 vers bejwet 20 vers hija l-ortografija, l-ittri. Per eżempju, biex intikom eżempju, ittra waħda dik li tidher iċ-ċe, jew is-si, iċ-ċe, tista' tkun erba' konsonanti differenti. Ġifieri meta tara iċ-ċe tista' tkun jokke, joħe, joħe, joqe, il-q ta' partit mill-kottoniera u għawdex. Ġifieri mhix faċli bħala poeżija biex naqrawha fedelment kif kienet tinqara dak iż-żmien għaliex l-ortografija li ntużat fil-fatt hemm ħafna dubji fuq ċertu kliem. Fuq dil-poeżija inkitbu iktar minn 50 studju. U ħafna studjużi differenti issuġġerew tifsir differenti da dawn l-20 vers. M'hemmx qbil, pereżempju m'hemmx qbil fuq l-aħħar kelma ma tagħmilx sens għalina llum bil-Malti tal-lum, tamara. Allura kulħadd jipprova jaħseb mhux tista' tfisser din il-kelma tamara. Allura kien hemm min qal li tfisser mod tfisser issa nitkellem fuqha però fil-qosor għax il-ħin malajr jaħrab. Mela, qabel naqra bil tentattiv ta' ġifri qasja kif se naqra, però żgur illi il-ħsejjes tal-Malti, dik ngħidu il-fonoloġija tal-Malti, dak iż-żmien kienet differenti minn tal-lum. Allura dak iż-żmien kienet hemm ċerti konsonanti li aħna llum tlifnihom. Pereżempju aħna llum ma nagħmlux distinzjoni bejn il-ħa u l-ħa. Bejn il-ħe ngħidu hekk clear nadifa u l-ħe migrufa. Kenna l-q bħal ta' partijiet mill-kottoniera u għawdex qalli u qaluli,
mhix il-kej, differenti mill-kej. Waqu, jaqu, bormla jgħidu per eżempju. U sejja soħra kellna anka it-TH, dik it-TH tal-Ingliż biex ngħidu hekk, fl-ewwel vers għandna inħadditkom, jiġifieri nkellimkom, ngħidilkom dwar taħdid, għandna llum għandna taħdid. Mela, qabel naqra, aħjar nieħdu l-kuntest, ħalli nifhmu mbagħad meta naqra, għax meta naqra fl-aħħar hekk naqra issa qalbi mhux familjari magħha ma tantx tagħmel sens, partijiet minnha u partijiet oħrajn huma ċari. Il-poeżija tajtek ara. Dak li ġab issa din hija verżjoni mill-ħafna verżjonijiet li hemm. Mhix il-verżjoni definittiva. Naħseb ma jkollna qatt verżjoni definittiva. Però waħda minnhom naħseb hemm ċertu qbili għadin. Dak li ġab id-destin dwaru se ngħidilkom, niħadditkom, dwaru se ngħidilkom ja ġirini, mela u qed jindirizza l-ġirien tiegħu. Il-ġirien. Li bħalu lan stab fl-modi dan id-destin, lan stab fl-modi u lan asfa morkom. Iġvi lan stab fl-antika u fl-modi u lan instab f'dawn iż-żminijiet. Qalb ma għanda la ħakem, la sultan u la mula. Mula, għandna kunjom Malta, mula jfisser sit. U minna għandna l-kelma li tintuża fit-Knisja ġeneralment mulej. Il-mulej ġejja minn mula. Sewwa. F'bir font irmietni, b'turġien jiżolqu, fejn mifxul għall-arqa ninżel f'taraċ dari, jew ninżel għad-destin tiegħi. Nitla u nerġa' ninżel dejjem fil-baħar loli, ġifieri fil-baħar imqalleb. Waqti imramti. U dan huwa isu il-lajt motiv. Waqt imramti. L-imramma ħafna mill-istudjużi traduċew bħala dari, waqti dari, però nippreferi l-imramma ħna għandna ġurdin tal-imramma. L-imramma teknikament huwa dak l-ispazju li hemm bejn ħajdoblu, ġo ħajdoblu jkun hemm spazju. U hemm ġew ikun hemm l-imramma. Fl-arbi tal-Afrika ta' fuq, l-imramma hija kelma komunisma li tfisser sit ta' kostruzzjoni. Mela jien qed nibni dar, jien qed ngħid għandi imramma u qed naħdem fuqha u forsi lesti fi żmien sena sentejn. Dik l-imramma building site, sit ta' kostruzzjoni. Mela da jista' jkun kellu xi sit ta' kostruzzjoni għaddejja u kif se naraw kellu l-inkwiet. Waqt imramti li żmien nibni ma kinux jaħtu li mal-min u l-ħaddiema, ma kinux jaħtu li mal-min, imma għatali tafal merħi, għatali kellu problema fil-materjali, insomma. Fejn tmajt fisser fejn tamajt. Fejn tmajt insib il-ġebel, sibt tafal morħi, jgħidu merħi. Huwa building site, ektar minn dar l-estadiet, tama li fis-sisin isib blat, per eżempju, sab tafal. Waqti imramti, nizlu l-sisin, il-pedamenti, nizlu. Ma kinux jaħtu li mal-min, imma qata li l-ġebel għanna repetizzjoni. Fejn tmajt insib il-ġebel, sibt tafal merħi. Waqt imramti, li żmien nibni, għanna ħafna repetizzjoni. U hekk, waqt imramti, u erġa' ibnija. Isu għawek għandu ċerta disperazzjoni, ma erġa' bnija. Biddilla int l-imkien huwa l-post. Biddilla int l-imkien li jixir ila. Donnu, ek mux ta' jibda l-post, għarat mux post ieħor forsi ikollok riżultat aħjar. Min ibiddel l-imkien, ibiddel ix-xorti tiegħu. Issa hekk deħlin isu fċertu ħsieb għaliex l-artijiet għal kull xiber sura. L-artijiet tkun fuq dan ix-xiber art għandek tip ta' art. Kif tiċċaqla ftit issib tafal, blat, or, eċetera. Hemm art bajda, hemm art sewda u ħamra. L-art bajda aktar xi għal franka. L-art sewda hija it-tafal jew il-qawwi ta' fuq, dak li fil-ġeoloġija ngħidulu il-qawwi ta' fuq, u hemm il-ħamra, il-qawwi. Skużawni, is-sewda hija il-qawwi ta' isfel u l-ħamra hija il-qawwi ta' fuq. Mela, x'għandna hekk? Hekk noħdu at face value hekk, xi ħadd qed jitbekka għax kien qed jibni u qalu kollox.
Pero donnu iktar din għandha x'taqsam ma' allegorija. Allegorija hija għanja, poezija, li taħta jkun hemm messaġġ moħbi. Jidher hawnhekk illi kellu proġett u qalu. Kellu proġett, issa dal-proġett sa ta' kien proġett sentimentali, kienet jibni fuq xi ħadd u dan din abbandunawh, forsi kienet id-darses li waqat, jew sa fejn kien wasal jibni waqa', imma donnu kien hemm xi ħaġa li ħassu diżappuntat dwarha. Hemm disappunt xi proġett li ma marx tajjeb, issa mbagħad kulħadd jivvinta, però kien inkwitat. Għax din il-problema li ġratlu, immaġina li niżlitu f'bir u jgħidlu imammiq. Imammiq aħna għandna witammiq. Imammiq ġifri font ħafna, font bir bla kważi. Ġifri il-problema niżlitu, però mbagħad jispiċċa, ħalli issa ngħid il-poeżija u m'għandewhomkom xiktar. Imbagħad jispiċċa però għalkemm nofs il-poeżija hija diżappunt, il-proġett li kelli waqali, waqgħet imramti, waqgħet dik il-ħaġa li kont qed naħseb fuqha, nibni fuqha, però waqgħet għax ma kienx imsejsa sew fuq sisin sew, però mbagħad jispiċċa in-nofs ieħor b'xi ħaġa pożittiva fejn jgħid, isma' dil-ħaġa ma rnexxietx, imma l-ħajja ma tiqafxaw. Mela ejja nċaqalqu qed jgħid l-art tal-kull xiber hija sura, hija differenti. Mela dil ħaġa ma rnexxietx imxi, hemm okkażjonijiet opportunitajiet oħra fil-ħajja, u dawk jafu jirnexxu. Jgħid fil-aħħar vers aktar minn dawn hemm, jiġifieri aktar minn dil ħaġa hemm, għażel trid minn dawn li hemm differenti, opportunitajiet differenti, trid minnhom u għandna il-famuża kelma tamara. Aktarx li tamara tfisser il-frott tagħhom. Tamar, aħna nafu ngħidulu tamar, bil-Malti il-frotta. Però dak jista' jkun ukoll referenza għal frott in ġenerali. Meta inti tbiddel, ma ġara xejn tħalt fisqaq, rġajt lura u mort battri oħra. Hemmhekk jaf ikollok suċċess. U hemmhekk se ssib il-frott tal-isforz tiegħek. Di l-idea. 20 vers kull m'hemm, ħafna minnu repetizzjoni, però dan huwa il-qofol. Mela naqra biex ma ndewwimkomx iktar. L-uniku ħaġa għandna xi kliem li llum ma jagħmilx sens bil-Malti, insejnieh jew l-ewwel żewġ kelmiet diġà problema, xidew il-qada, fuq xidew intqal ħafna min jgħidek, ixdu, u il-qada m'hemmx problema fuq, il-qada huwa d-destin, id-destin. Ma dik il-kelma m'għandniex il-qada, xidew ċerti studjużi u naqbel magħhom marru għal xiddew għadda jiddi jwassal, x'wassal għal dan id-destin. Kliem li fil-Malti llum m'għandniex. Fil-weri, ma nsab fil-weri, l-weri huwa li modi. Aħna fil-Malti għandna wara, mhux hekk, għandna quddiem u għandna wara. Il-weri huwa li modi. Għandna il-kelma muħsula, issa se nisimha maħsula aktar li jfisser ukoll tant inħasslu li llum dat-taraġ tal-bir li llum saru perikoluża, saru jiżolqu. Għandna l-kelma ħajran mifxul. Mhux bil-Malti għandi ħajran xi ħaġa, le. Hija l-kelma rbija ħira li tfisser perplessità, mifxul ma nafx. Dak kollu tax il-bqija jinftih. Mela, xidew il-qada ja ġirani tal-inħaddithkum. Ma nsab fil-weri wala nsab f'umurkom. Qalb ma għandha ħakim sultan wila mula. Bir mgħammiq rimitni bitiraġ muħsula. Fejn ħajran għal-għarqa ninżel fi taraġ minżeli. Nitla u narġa ninżil dejjem fil-baħar il-għali. Waqt imramti li żman nibni ma xtatlix ma'almin ma xtali tafal murħi
fejn tmajt insib il-ġebel, sib tafal morħi. Waqt imramti, nizlet ħili s-sisan, ma xtatlix il-maqalmin, ma qitali l-ġibal. Fejn tmajt insib il-ġebel, sib tafal morħi. Waqt imramti, li żman nibni. U hekk, waqt imramti warġa ibnija. Biddilha inta l-mikan illi jawtiha li xirqilha jmur tajjeb għalija. Biddilha inti l-mikan illi jawtiha. Min ibiddil il-mikan, ibiddil il-ventura. Kelma romanza li għanna fil-xorti ġifiri, il-ventura. Min ibiddil il-mikan, ibiddil il-ventura. Għalax li radi għal kull xabr sura. Għalax li radi artijiet. Għalax li radi għal kull xabr sura. Hemm ard bajda u hemm ard sawda u ħamra. Aktar minn dawn hemm, aktar minn dawn hemm. Tret minna tamara. Tajjeb inżommu dal-messaġġ sabiħ illi meta l-ħajja jidher li għalqet il-bibin qudiemna kull ma nagħmlu nimxu l-qudiem, ma nibqgħux fil-problema li nkunu. Niċċaqalqu immorru art oħra għax imma aktar artijiet, imma art bajda ħamra u sewda u l-ħajja hekk. Ma rnexxitx waħda, però l-oħrajn jirnexxu hekk Alla jrid. Grazzi ħafna. Proset immens, Prof. Zammit, proset immens. Issa, sinjuri, marbuta mal-marufa kitba Maltija li għadna kismajna l-kantilena ta' Pietro Caciaro, għanna wkoll din għal-mużika. Il-mużika tal-professur Joseph Vella, il-kantilena. U din, fl-okkazjoni tal-lejla, sa tkun interpretata, esegwita, mis-soprano Claire Caruana u l-arpista Caroline Calleja.
U issa, sinjuri, ngħaddu għall-aħħar parti ta' din is-serata mużiko-letterarja fejn hawn se nisimgħu lis-soprano Claire Caruana tinterpreta għażliet sbieħ mużikali fosthom żewġ għażliet sbieħ operistiċi Verdi u Puccini. Is-soprano Claire Caruana bdiet il-vjaġġ mużikali tagħha bħala pjanista. Aktar tard kisbet diploma fil-kant. Għandha wkoll il-baċċellerat fl-edukazzjoni, fil-mużika u fl-edukazzjoni primarja mill-Università ta' Malta. Bħalissa tokkupa l-karigata deputat kap tal-iskola. Is-soprano Claire Caruana tgħallem il-kant fl-Akkademja Mużika Sagra Francesco Zoppardi u hija wkoll solista regolari f'kunċerti kemm f'Malta, pajjiżna, kif ukoll barra minn Malta. Illum is-soprano Claire Caruana se tkun akkumpanjata mill-arpista Caroline Calleja. Issa, l-ewwel xogħol se segwixxu flimkien. It-talba La Vergine degli Angeli mill-opra La Forza del Destino Verdi. Wara nisimgħu l-arja O mio babbino caro mill-opra komika Gianni Schicchi Puccini. Dawn iż-żewġ għanijiet operistiċi, wara dawn iż-żewġ għanijiet operistiċi, nagħtikom xi tarif dwar iż-żewġ għażliet l-oħra mużikali li huma wkoll fil-programm tal-lejla. Mela, sinjuri, is-soprano Claire Caruana akkumpanjata mill-arpista Caroline Calleja b'żewġ għalji sbieħ operistiċi, Verdi u Puccini.
Uri, wara dawn iż-żewġ ċari operistiċi, Verdi u Puccini, is-soprano Claire Caruana, dejjem akkumpanjata mill-arpista Carolan Calleja, jinterpretaw Nella Fantasija tal-kompożitur Taljan Ennio Morricone. Din hija bbażata fuq it-tema strumentali u magħrufa sewwa Gabriel Sogwe mill-film Dimishin mużika ta' Morricone. Issa din il-paġna mużikali Nella Fantasija li se nisimgħu illejla ġiet adattata għal vuċi bil-lirika b'kollox minn Chiara Ferro. Wara nisimgħu paġna oħra mużikali mill-musical The Phantom of the Opera ta' Andrew Lloyd Webber. Fil-fatt se nisimgħu Wishing You Were Somehow Here Again, fejn hawn il-protagonista Christine tesprimi l-emozzjonijiet profondi għal-mewt ta' missiera. Sinjuri miġdid, is-soprano Claire Caruana akkumpanjata mill-arpista Caroline Calleja.
Proset ħafna għaddik l-esekuzzjoni, proset tassew. Issa tiġu prezentatu wkoll bukketti ta' fjuri. Bukketti ta' fjuri kemm naturalment lis-soprano Claire Caruana u anke wkoll l-arpista Caroline Calleja. Naturalment bukkett ta' fjuri bħala apprezzament għal dak li għadna kismajna f'din as-serata. U bixxiera wkoll li jiġi preżentat bukkett tal-fjuri lill-Presidenta Marta, l-Eċċellenza tagħha Dr. Miriam Spiteri De Bono bħala apprezzament għal din l-okkażjoni tal-lejla. Apprezzament żgħir u grazzi ħafna, Eċċellenza. Ħbieb, issa ntemmu din għall-lejla bid-diskors ta' President
tal-Fondazzjoni Paulus l-Avukat Dr. Mark Fenek Vella. Flejla bħal din fejn wasalna din hija l-aħħar attività ta' dan il-festival għal din is-sena, kien festival tajjeb ħafna, brillanti, varjat, fejn mhux biss kellna l-aqwa talent bħalma kellna llum lokali, imma kellna anka dak barrani. Dis-sena kellna l-kor Ingliż li kien tajjeb ħafna, kellna wkoll il-lecturer mill-Greċja bażat fi Brussell illi miegħu qegħdin naħdmu anka flimkien ma' scholars Maltin studjużi u mal-MTA sabiex ninkorporaw il-rotta Pawlina fir-rotta internazzjonali tal-vjaġġi ta' San Pawl u qegħdin naqdu anka l-isforzi tagħna mal-entitajiet kollha Pawlini fil-Mediterranu fl-Ewropa. L-iktar attività tal-Festival ċentrali dejjem tkun il-kunċert annwali mill-Malta Philharmonic Orchestra bis-sem tal-kor tal-Katedral illi dejjem ikun mexxija tant tajjeb mill-direttur mużikali tal-Fondazzjoni tagħna Christopher Muscat li nixtieq li nirringrazzjah ħafna mingħajr il-konsulenza mużikali tiegħu aħna ma nkunux nistgħu naslu. Kien festival varjat fejn u espona il-profondità u sbuħija tal-kultura Maltija. L-iktar il-kultura Kristjana Maltija u ovvjament fejn jidħol il-kultura Kristjana l-enfasi tkun fuq il-kult Pawlin għaliex iċ-ċentru tal-festival huwa is-Santwarju Grotta ta' San Pawl jinsab fis-sotterrani tal-Bażilika ta' San Pawl tar-Rabat. Ovvjament huwa festival l-iktar li hu bażat fir-Rabat imma huwa segwit kif qed il-President sew minn Malta kollha, konna partiċipazzjoni tajba ħafna. Dinha tal-lejla kienet l-aħħar attività u kienet attività sabiħa ferm kif intom assistejtu. Jiena nixtieq fl-aħħar tal-kelmtejn tiegħi u miktar kelmtejn ta' apprezzament u ringrazzjament l-ewwel nett l-eċċellenza tagħha li laqgħatna hawnhekk tal-palazz kien mhux biss ta' pjaċir għalina ma ta' għajnuna kbira, Sinjura President, bħala eċċellenza tiegħek vera nirringrazzjak għaliex apparti sbuħija tal-palazz. Biex insibu post hekk fejn esponu l-kultura Maltija, fejn ikollna studju tajjeb, huwa diffiċli ħafna. Dan għal-festival jibda minn nofsjannar sal-lum, imma il-festival huwa sena sħiħa preparamenti biex issib il-fondi, biex tipprepara, biex timplementa, biex torganizza. U post bħal dan għandu settings tant speċjali, naħseb li il-klim tiegħek imlina ħafna b'kuraġġ u b'inkoraġġiment biex nibqgħu sejrin għaliex xi kultant aħna dan nagħmluh passjoni mhux ix-xogħol tagħna imma nħobbu l-arti u l-kultura u allura l-inkoraġġiment tiegħek itina l-impetus biex nibqgħu sejrin u naħsbu għas-sena d-dieħla. Nirringrazzja l-kulħadd, nirringrazzja l-sponsors kollha li għenuna nifinanzjaw dan il-festival. Nirringrazzja lilek Eċċellenza u nixtieq illi hija x-xewqa tagħna bħala fondazzjoni li s-sena d-dieħla kif għamilna mal-preċessur tiegħek iżżur il-mużew Winjakur iżżur il-Bażilika u tkun anke preżenti jekk jista' jkun jekk dejjem hu possibbli għal kunċert li jkollna annwali mill-Orkestra Nazzjonali. Grazzi ħafna. Nixtieq bħala tifkira nippreżentalek il-ktieb illi pubblikajna din is-sena bħala fondazzjoni li huwa ktieb ta' studju ta' teoloġija Pawlina jien ma nistħix mill-Evanġelju. Kif kien qal anke Mahatma Gandhi li ma kienx nisrani imma il-Vanġelu hemm valuri kif qed inti illi huma valuri fundamentali, li huma valuri illi jgħinu lill-bniedem f'kull żmien. U San Pawl ippriedka l-Evanġelju. U allura għandna ġabra ta' studji Pawlini b'referenza għal kuntest Malti. Grazzi. Il-President tal-Fundazzjoni u l-Kumitat xtaqgħu jispiċċaw din għall-lejla b'daqsxejn ta' mużika żgħira
Over the Rainbow. Għazna mużikali Over the Rainbow, aħna u konna su fit-tmim ta' din as-serata mużiko letterarja tal-lum li kienet ukoll il-final tal-attivitajiet marbuta mal-Festival Agape għal din is-sena 2026. Grazzi ħafna tal-attenzjoni u fissem il-President ta' Malta u anke wkoll fissem il-Fundazzjoni Paulus, Peter Polċanta li semmilkom, grazzi mill-ġdid tal-attenzjoni u nawguralkom il-lejl tajjeb u l-lejl ta' misriħ. Saħħa li kulħadd.